ħanisimgħu issa. Meta xi ħadd staqsih imma fehmni iktar, nipprova nifhem x'in tip tipprova tgħidli kif ħa taħdem dina ara kif wieġeb. L-ewwel mittjum id-dettalji kollha se nkunu ħriġnihom u aħna open minded ġifi jekk għandek suġġerimenti ta' kif din l-iskema nkunu nistgħu nlaħmuha, you are more than welcome. X'inhu? Ħneġa' nismagħha u paċenzja direttur. L-ewwel mittjum id-dettalji kollha se nkunu ħriġnihom u aħna open minded ġifi jekk għandek suġġerimenti ta' kif din l-iskema nkunu nistgħu nlaħmuha, you are more than welcome. Mirjam, l-importanti tiġi ħdejja. Itla, itla ħdejja. Ejja, mirjam. Ħanħarsu lejdik il-kamra mek. Għaxa, għawek għad nitkemmu politika, politika bis-serjetà. Meta politiku jgħidlek, tini suġġeri, jina għamilta proposta, però neġa najdlek, għamil suġġeri, tini suġġeriment, forse l-laħħa ma ftit ieħor, x'tgħidli? Le, bir-rispett kollu, ma jafx fuq x'għad jitkellem, u m'għandux idea r-raġel, bir-rispett kollu, I mean, kull meta din hija kampanja elettorali. Il-partiti politiċi qegħdin hemm biex bis-serjetà jagħtu l-proposti tagħhom. Bir-rispett kollu, meta inti għandek il-kap tal-Oppożizzjoni joħroġ bi proposta bħal din, hija ġustifikata li l-ġurnalisti jsaqsuh kif se taħdem, x'inhu mad-dettalji tagħha. Bir-rispett kollu mhux aċċettabbli kap tal-Oppożizzjoni f'kampanja elettorali jgħid ma jtinix dettalji ma fl-ewwel mitjum inkunu nafu u jekk qed jitlob is-suġġeriment tan-nies. Bir-rispett kollu m'għandux idea kif se jħaddem din il-proposta u jiena immur pass oltre minn hekk. M'għandux idea għalfejn qed jagħmel din il-proposta. Għaliex kieku għandu idea għalfejn qed jagħmel din il-proposta, ovvjament li jkollu idea ta' kif titħaddem, x'inhu l-għanijiet tagħha u kif se jilħaqha u mhux sempliċiment jgħidilhom tul is-suġġerimenti ta' kif tagħmel. Mela le. Mela, inti meta tkun fil-politika u tafa x'jeħda fil-politika, meta tmur kampanja elettorali tagħmel manifest elettorali. Kum tejjeb sabiħ u taqra l-proposti u proposti jsir jridu kunu bis-serjetà. Però mbagħad meta jwieġeb il-kap tal-Oppożizzjoni sa dak kap ta' partit fl-Oppożizzjoni, meta saqsew ħa l-iktar dettalji dwar kif se jkun spjegat fil-manifest elettorali, ara x'qal. Ara, nirrepeti, fl-ewwel mitjum ser toħroġ l-iskema il-dettalji tagħha. Nerġa' nisimgħu li ġejja. Ara, nirrepeti, fl-ewwel mitjum ser toħroġ l-iskema il-dettalji tagħha. U mbagħad dulċis in fundo ħareġ bl-ikbar erezija fl-istorja politika. Illi kollha nifhmu illi fil-programm elettorali fuq kull proposta paragrafu se jkollok ħadmu qed jistenna enċiklopedija. Kaj, mhix tad-daħk, ma ta' jiena lija daw inkwetanti, jiena lija daw statements hekk huma inkwetanti ħafna, huma statements ta' persuna li rrid ikun fil-gvern mingħajr m'għandu idea, mingħajr m'għandu pjan ta' fejn se jmur. U jekk hemm xi ħadd li jitlaq fuq din it-tip ta' triq huwa xi ħadd li miklub għall-poter mingħajr m'għandu idea fejn jista' jasal. Jiena lija daw mhumiex tad-daħk, hija sitwazzjoni inkwetanti ta' xi ħadd li moħħu biss fis-siġġu tal-poter mingħajr ma għandu liċ kemm pjan ta' kif se jasal. Ġifieri faċli tagħmel sentenza u ma jkollok xi idea fuq xi xedd. Il-programm jalaqgħu, grazzi ħafna Mirjam. Malti m'hux bħalek li tspjega wkoll. Fit-tlieta ta' Ġunju l-għażla hi ċara Joseph Muscat u Edward Scicluna kontra l-koalizzjoni tal-konfużjoni Simon Busuttil u Marlene Saħħiet Sinjurin.